Snin ta' stennija mill-komunità ta' Birżebbuġa għal pitch tal-water polo waslu lejn tmiemhom dan wara li fl-aħħar ġimgħat tlestit l-ewwel fażi ta' proġett imwiet u mwettaq mill-gvern. Id-dera tal-pitch mimli bl-ilma hija waħda ta' sodisfazzjon għal ħafna nies minn dan ir-raħal li ilhom snin jitolbu aktar faċilitajiet sportivi. Il-bini tal-pixxina sar b'investiment ta' €1,200,000. Il-perit Janice Borch spjegat kif din hija waħda professjonali u ddisinjata differenti ferm minn dik li xi darba kien hemm. Dan il-pitch huwa mibni il fuq mill-ilma baħar. Allura li kien sart kisret il-parti ta' fuq tal-istruttura eżistenti. Salvajna il-parti ta' ġol baħar tal-pitch l-antik, ġiet irrinforzata f'ċertu postijiet fejn kien hemm bżonn. Sar ħafna xogħol mbagħad taħt il-livell tal-ilma biex bnejna il-bażijiet permezz ta' dasa, ġifieri kien da xogħol. Wara li tlestit il-kostruzzjoni, il-pixxina tliet bl-ilma baħar biex isiru t-testijiet. La darba jirriżulta li kollox qiegħed skont il-pjan timtela bl-ilma ħelu. Il-pixxina issa ilha mimlija kważi ġimgħa, ġifieri mlejniha bl-ilma baħar il-ġimgħa l-oħra u ma jidhirx l għandna problemi. Fix-xhur li ġejjin ix-xogħlijiet mistennija jidħlu fit-tieni fażi tagħhom dan bil-bini tal-kumpless li jakkumpanja l-pixxina u li joffri għadd ta' faċilitajiet oħra. Bħala xogħlijiet jinvolvi l-bini dak kif qedtilkom diġà tal-clubhouse li fiha il-kmamar tal-kumitat, ikun hemm changing rooms, hemm area wkoll bħala multipurpose room u kif ukoll restaurant area. Ġifier dan ix-xogħol appik li naraw jibda fuq il-post ukoll. Hija x-xewqa ta' ħafna nies minn Birżebbuġa li issa li l-pitch huwa lest jerġa' jingħaqad it-tim tal-water polo, tim li ilu nieqes mill-kampjonat nazzjonali għal dawn l-aħħar 13-il sena.